Fid-diskors tiegħu dwar l-estimi finanzjarji tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru brabta mal-baġit tas-sena d-dieħla, il-Prim Ministru Robert Abela aċċenna t-twettiq tal-programm ta' ħidma tal-Gvern Malta flimkien li jmur jitfit ukoll mal-implementazzjoni tal-miżuri tal-baġit mill-Gvern. Il-Prim Ministru Robert Abela fisser kif il-baġit imħabbar għas-sena d-dieħla se jibqa' wieħed iffukat fuq għajnuna lill-familji u n-negozji flok il-politika tal-awsterità li ħadnet amministrazzjoni preċedenti. Kieku żammejna l-politika tal-piżijiet tal-il-piżijiet tixħathom fuq spallet in-negozji u fuq spallet il-poplu u minflok ma dotajniex kif għamilna l-politika tal-inċentiv. Tafu x'kien jiġri sur President f'dan il-pajjiż, kieku pajjiżna kien jibqa' kif kien taħt Gonzi PN, pajjiż ekonomikament staġnat u li ma jista' jimxi l-qudiem qatt. B'mod prinċipali wkoll il-Prim Ministru aċċenna l-bidliet li jkomplu jisaħħu lil Malta fosthom dik imħabbra regolari għall-ewwel darba tal-Aġenziji tax-xogħol. Dan bi prinċipju wieħed u ċar li jissaħħaħ il-kontroll tal-awtoritajiet Maltin. Xirid il-poplu tagħna. Ma jridx free for all fi żgur. Ma jridx liberalità jew libertà assoluta, irid assigurazzjoni waħda dik li l-awtoritajiet Maltini kollhom il-ħin kollu il-kontroll sħiħ tas-sitwazzjoni. Jiġifieri li fejn nitkellmu dwar il-migrazzjoni kif l-istess jingħata l-kull settur ieħor li jeħtieġ regolamentazzjoni tal-awtoritajiet tagħna, illi l-awtoritajiet tagħna jkollhom il-kontroll sħiħ tas-sitwazzjoni. Hawn il-Prim Ministru ma naqassu wkoll milli jinnota l-aġir populista perikolus tal-Oppożizzjoni brabta ma dan is-suġġett importanti. Nistieden jien lil kulħadd iħares lejn il-gazzetta tal-Partit Nazzjonalista li issa waslet biex titkellem fuq popolazzjoni indiġena. Ejdew li intom, x'diskorsu dan li titkellmu fuq popolazzjoni indiġena. Min hu indiġenu u min mhuwiex tal-mistħija dan it-tip ta' diskors. Dan huwa kliem diskors tal-lemin estrem illi intom qegħdin tippruvaw iddefsu fil-moħħ tal-poplu Malti. Verament diskors illi jbaxxikom u huwa tal-mistħija, Sur President, aktar milli huwa diskors tal-mistħija huwa dan diskors razzjali li huwa perikolus ħafna.